Insellmilkom, spettaturi tal-Kamra Sportiva. Jiena Ġolin Grixti, llum ħanitkellem fuq il-logħba tal-bieraħ bejn l-Atalanta u l-Liverpool fejn ir-riżultat tal-bieraħ spiċċa wieħed b'xejn favur Liverpool, imma ovvjament peress l-ewwel leg umiljana u tagħna tlieta ġewwa darna ifisser li l-Liverpool huma barra mill-Europa League u pa speċi vera ddiżappuntat ta' kif ħajspiċċa dal-istaġun. Għax jiena minn dejjem kont ngħid qabel ma beda l-istaġun ġifieri li jekk ma jgħidux l-Europa League mista nistħu. U hekk ġara ma ħadniex u iktar mista nistħu. Għax mhux tal-li rmejna l-Europa League, tal-li xarilu rmejna l-FA Cup u milli kif qed jidhru l-affarijiet anke l-Premier League irmejna. Għax kellna dik il-wirja disgustanti kontra l-United fejn tlifna ċans wara ċans wara ċans. Daħalnihom fil-logħba u biex ġibna punt kellna bżonn penalty li nibqa' narah ngħid ħabna referi għax sa tgħid li ma kienx penalty. Il-ġimgħa l-oħra kont qiegħed preżenti għal-logħba kontra Crystal Palace fejn kif kulħadd jaf tlifna 1-0 u s-soltu storja miljun ċans imaqqas il-ballun. Illum mhux jagħtaw biex nitkellem fuq il-logħba tal-Palace. Kelli l-analiżi tiegħi fuq Dikop TV fejn kelli opportunità oħra nesprimi l-sibiet u l-opinjoni tiegħi. Qiegħda available fil-YouTube channel ta' Dikop TV. Imma nista' ngħid minn mindu lajna mill-FA Cup l-affarijiet ma baqgħux l-istess għal-Liverpool. Irmejna l-FA Cup tlifna biżibilju chances u flok nitalmu minnha x'għamilna. Għajna l-istess, ma biddilna xejn. U nista' ngħid fuq l-analiżi tiegħi ta' nhar il-Ħadd jiena kontent illi il-players jidhru li ma jidux jilagħbu għall-klopp iktar. Mhix ħaġa li xtaqt ngħid ovvjament għax jiena nipprova nkun pożittiv fejn jista' jkun, imma fl-istess ħin jiena nikkunsidra li nnifsi bħala realist u ikolli ngħid il-verità ma jidhux li qed jilagħbu għall-klopp le. Għax anke il-logħb li qed jilagħbu jiġi jiraqdek u juru li bla ħeġġa jisom kif qed jilagħbu pa' speċi għandhom ġenn biex nibdew era ġdida taħt coach ġdid. U ma stax tkun hekk. Jiena looking back mid-deċiżjoni li ħabbar Klopp f'Jannar biex jirreżenja iktar meddi żmien iktar qed ninduna kemm kienet deċiżjoni ħażina li ħabbarha f'Jannar. Nissu ħalla kollox kwiet għax deret biċċari li affettwat il-players u l-players jisom tilfu l-interess ma jidhrux illi huma viċin biex jieħdu l-lig għala volja l-lig diġà tajt qalbi minnu għax bir-rispett kollu ma sax itlef ċans wara ċans wara ċans kull logħba. Rajnija kontra Crystal Palace tlifna chances. Dak iċ-ċans ta' Jones, iċ-ċans ta' Nunes, ċans ta' Jota, ċans ta' Salah, mal-United, ħafna chances tlifnihom. Ma tistax tibqa' sejjer hekk. U anke ċertu logħob li konna qed nirbħu bitqanżieħ 2-1 ma' Newcastle, mal-Wolves 3-1 vera skurjajna 2 fl-aħħar imma xorta. Mal-Forest x'iktar. Mhux qed jiġu ħafna f'moħħi, imma fimtu l-punt. Eżempju Brighton ukoll
tlifna ħafna chances, ma' Sheffield tlifna chances, ma sax tibqa' sejrek. Your luck will run out eventually. U hekk qed jiġri u anke pa' speċi meta plan A ma jkunx qed jaħdem, jisma ma narax li hemm plan B jew plan C. U dik hija waħda mid-differenzi prinċipali bejna u s-City. Illi s-City meta plan A ma jaħdimx għandhom plan B, għandhom plan C. Klopp x'jagħmel mhux qed nipprova ngħidha b'mod biex nikkritika ħafna żejjed jew hekk, imma Klopp prova jdaħħal ċertu players u mbagħad minn hemmhekk jara Alla. Ġifieri ma nafx jien. Insomma, ħadd kellna fuq l-logħba tal-bieraħ. Il-Liverpool kellhom il-bidu perfett għax fl-ewwel 5 minuti kellna penalty illi skurjajna u jien minn dakinhar eżem qabel l-logħba ma bdejx nemmel li ħanamluha. Kon ngħid imma jekk insibu ballun fl-ewwel 5 minuti għandna ċans, ma nflokx nagħmlu wara li skurjaw penalty. Noqtlu l-logħba, nilagħbu futbol vera boring u vera futbol li tant kemm hu ħażin illi jweġġalek għajnejk u mhux talli hekk. Talli għandna bżonn 2 goals u nibqgħu nilagħbuh lil goaler. Vera ma nistax għaliha. Ishom aħna konna fil-vantaġġ jew hekk. Ma kienx hemm game plan, ma kienx hemm viżjoni naraw kif ħanattakkaw u indawru riżultat xejn bla interess, bla ambizzjoni u rmejna ta' soħra. Għax fl-ewwel leg naħseb tkellim biżżejjed il-ġimgħa l-oħra fejn qed illi ż-żewġ goals li qlajna minn 3 li huma setgħu jiġu evitati kollha għax Kelleher kellu 2 pudini u anke minn dakinhar deret biċċar li players jidhru bla interess u kif qed naraħħa jiena jisom għandhom ġen biex Klopp jitlaq u jibdew minn ġdid. Jiena ma xekettix ftit minuti ilu, imma ikolli nirrefletti fuq meta ħabbar Klopp li ħajreżenja u ħajtlaq mill-li jkun coach tal-Liverpool qed naraħ żball enormi għax jidhru l-players iddiżappuntati bid-deċiżjoni u mhux talli hekk talli jisom fejn qabel kienu qed jagħtu 100% kienu qed jagħtu 4-5 jew anke eżempju jkunu minn taħt u jdawru riżultat bħalma kienu mal-Fulham, ma' Newcastle, mal-Wolves, Crystal Palace away u daw it-timijiet l-oħrajn. Jisom minflok qed jagħtu 100% qed jagħtu inqas minn hekk. Inqas minn nofs tista' tgħid. U dik għalija hija ħaġa li ma nniżżilx. Għax fis-sensoriet forsi sa tiġi ħażina jew tiġi draw jew titlef imma tagħti 100%. Mhux ma sax tirbaħ kull logħba, xi mod ħatlef logħba, imma hija drawwa illi meta nitilfu taħt Klopp jew għax inkunu qed nilagħbu żiena immens u bla interess jew inkella għax infallu ħafna chances. U sabi tal-Liverpool ċertu minnhom forsi jarawni antipatku waħdar imma id-dispjaċini ngħid ma nagħmilx ngħidu lik minn hawnhekk. Għax ftit ġimgħat ilu kien fidejna u aħna niddeċiedu d-destin tal-lig imma x'għamilna. Ġejna draw mal-United wara tlifna ħafna chances u mal-Crystal Palace ukoll u wirja diżastru wkoll. Ġifieri ma naranix nistgħu nieħdu l-lig. Il-game plan tal-logħba l-bieraħ kienet assi ma nafx kienet qisu pa' speċi Klopp anke meta s-sostituzzjonijiet li għamel kif għamel bla idea u pa' speċi qisu daħalhom u jittama l-miraklu ma sax kun hekk inti. Kellna biżżejjed chances biex inġibu dron dawru r-riżultat imma s-soltu storja nfallu. Mhux talli nfallu.
tal-li għandek bżonn żewġ goals u logħba sħiħa tilgħbu l-goaler. Illi apparti Alisson forsi qed tgħidu li qed nesaġera ma nafx min u fit biex jilgħab il-ger tal-Liverpool. Hija ħaġa li niddejjaq ngħid imma narhom kollha bla ħeġġa jisni ma nafx min ħaqqu jibqa' u min ma ħaqqux. Imma li naf żgur illi bil-coach il-ġdid hemm ċertu players li jridu jitilqu minn hemm. Anke eżempju, waħda mid-deċiżjonijiet li ma fimx ta' Klopp hija għal xiex qala lil Trent u Robertson, forse jkun hemm ma sejqbel miegħi imma jien ngħid dak li nħoss jiena. But iżhom players bħal Curtis Jones illi 5 snin rajtu jilab mal-first team u aqqas rajt 1% improvement minnu, aqqas rajt 1%. Il-lob jislowjaħ, ma jikkreax xejn. Ma nafx għax xinu tajjeb dal-player bir-rispett kollu. U anke sa tafu jiena kemm minħobbu Szoboszlai u kemm xtaqtu jiġi mal-Liverpool imma minn mindu irritorna mill-injury ħadd iżbita enormi. Mhux l-istess Szoboszlai li naraw mal-Ungerija, far from it. Issa jkun waħda mir-raġunijiet hija x'forsi mhux qed jilgħab fil-pożizzjoni tiegħu għax hu idealment ikun iktar avvanzat bħala attacking midfielder jew winger imma xorta. Dik il-ħaġa li ma tqassamx ballun sura. Ħaġa li tikkonċernak, speċjalment li inti midfielder xogħolok u li tikkrea. Jana minn li Trent jipprova għamel minn kollox biex jikkrea u dik id-deċiżjoni biex jaqilgħu sakemm mhix ħaġa relatata biex jimmaneġġjalu l-minuti wara li kien imweġġa l-xarejn ma nifhimx għal xiex għax hu der l-unika player li potenzjalment jista' jikkrea xi ħaġa. Infatti il-penalty minn hekk ġie jeżim cross u laqtu bidejh id-difensur tagħhom. Imma all in all ma nsax ngħid li mħaqqhomx jgħaddu l-Atalanta, anzi kienu l-aħjar tim fiż-żewġ logħbiet labna kontrihom. Il-nota tal-Liverpool misna nistħu u vera disgrazzja li kompetizzjoni li għandna nirbħuha u spiċċajna qlajna u ma nafx fejn ħammorru minn hawnhekk għax issa għandna 3 logħbiet away fil-lig infila Fulham, Everton u West Ham. Ma niddubja jekk nirbħux waħda minnhom għalkemm spiċċajna. Filli irbaħna l-Carabao Cup u għandna xiex nikkompetu fast forward xarejn oħra lajna mill-FA Cup minħabba l-istupidaġni tagħna qudiem il-lasta u s-sostituzzjoni żiena ta' Klopp. U wkoll lajna mill-Europa League minħabba l-iżbalji individwali tagħna. M'għandna l-ħadd biex iwaħħluh lil nfusna. U anke pa' speċi ħaġa oħra li ddejjaqni nara supporters tagħna jgħidu imma kif ħadd ieħor għandu l-wiċċ jiftaħ ħalqu wara l-istaġun li kellhom, il-isma' li bir-rispett kollu. Waħda mill-affarijiet li taqqat il-segwaġġ tal-futbol flimkien hija li niċċajtaw ma' xulxin. U jiddikom il-verità, kull min qed jitmejjel bil-Liverpool intih 100% raġun għax ma ħaqniex aħjar minn hekk. Embarrassment u diżappuntat ta' kif qed jiġu l-affarijiet. Insomma, jien ħanalaq hawnhekk, nixtieq ningrazzjakom kollha talli segwejtu l-analiżi tiegħi. Skużawni forsi ma kienx analiżi forsi mill-aħjar. Verament kif tafu għad nipprova nipproċessa t-telfa u kollox. Ibqgħu seguna issa għandna reklami u mbagħad warajja deħlin il-Parnis u Joseph fejn ħajtkellmu fuq il-partita ta' Roma kontra l-Milan. Ibqgħu magħna.
Qed tfittex sofner ta' kwalità u li fl-istess ħin tibża għall-ambjent kull tip ta' deterġent li jinkludu skassatore tal-platti u tal-art li fihom inti tista' ġib il-fixkun tiegħek tibża għall-ambjent. Xarem oriġinali. Hemm 7 tipi ta' rwejjaħ differenti magħmulin minn ingredjenti naturali. Dan il-prodott ix-xarem oriġinali jinsab għal bejgħ mingħand il-ħwienet tal-Usos Fuso ġewwa Rabat, Imġar, San Ġwan, Żurrieq u Għawdex mingħand il-House of Party li jinsab wara l-Arcadia. Għal aktar tarif ċempel 21 45 0910 jew fuq il-paġna ta' Facebook Usos Fuso Malta. Wasal iż-żmien mistenni minn ħafna dilettanti tal-futbol, iż-żmien li naqdu l-album tal-Kampjonati Ewropej UEFA Euro 2024 se jkollna fil-Ġermanja fis-sajf li ġej. Game Breaker se jkollu disponibbli sew l-album kif ukoll il-pakketti tar-ritratti fil-ġranet li ġejjin. Għalhekk żuru l-istabbiliment tagħhom f'Birkirkara għal iżjed informazzjoni u ibdew waħsbu għal kollezzjoni ġdida, il-kollezzjoni ta' UEFA Euro 2024. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Giallo Rossi, buona giornata. Kif aħna? Skużawni, il-video maħriġtu ġeżat il-bieraħ wara l-logħba. Minħabba l-fatt li kont għadni maħruq l-logħba ma rajtix għax irħaq tirqat. Affarijiet li jiġru, kull minnu missier bit-tfal żgħar jifhimni. Il-bieraħ nitla' biż-żgħir fuq fis-sodda ħalliet noqgħod nara l-logħba bil-kwiet u flok raqat iż-żgħir irqat jien. U stembaħt fi 63 minuta meta l-lob kien tiġa sar. Imma affarijiet li jiġru. Mela, ċajt apparti, imma din il-verità li rqattu ma rajtx il-logħba. Allura għalhekk ma stajtx nagħti rendi kont eżatt ta' ġara ma ġarax għax imbagħad dalgħodu qomt kmieni u qed nerġa' noqgħod nara l-logħba bil-kwiet. X'ġara? Ġara li l-umiltà, id-dixxilpina, ix-xogħol jibes, ir-rispett reġgħu rebħu fuq l-arroganza, fuq il-gburija tar-ras, fuq minnu kiesaħ. U din, tiġri fil-ħajja ta' kuljum. Jekk tinnotaw, meta nikkummenta jien nħobb nagħti wkoll spunt, mhux biss fuq il-futbol, iżda fuq affarijiet rikorrenti tal-ħajja. U dan li ġara l-Milan mar-Roma, il-Milan mar-Roma nqalgħu mhux għax ir-Roma aħjar, mhux għax ir-Roma għandhom plejers aħjar, għax l-opinjoni tiegħi jiena l-Milan on paper dejjem għandhom tim aħjar minn Roma. Għandhom tim li ilu flimkien, għandhom tim li għandu l-istilet, biss jiddispjaċini bħalma kon kif nitkellem fuq Mourinho meta kien għadu mar-Roma li hu kien il-problema tal-Milan huwa il-coach Pioli. U bedda fut rispetta anke l-bieraħ. Naraw l-ultras tal-Milan edin hemm
jgħidu l-plejers sa' spjegazzjoni, xi spjegazzjoni titlobhom il-plejers. Huma vera jitlu fil-ground, immek jien għandi attakkant ta' ċertu kalibru u għandi midfielder li jilab li defensive midfielder aħjar mill attacking midfielder. Da mhux il-coach ħajpoġġih. Ħanqod joħodha kontrih il-plejer kontra l-coach. Il-Milanisti jridu jaraw ħaġa di, importanti. First of all, jaħsbu għal-coach ġdid. Jekk tidu taslu, tidu tasbu għal-coach. Tu, ċerti attitudnijiet m'għandhomx jibqgħu għax jagħmlu lek hype. Dejjem plassek, all il-futbol ma jintlabx bl-ismijiet. Il-futbol ma jintlabx bl-on paper. Il-futbol jintlab bil-moħħ u bil-qalb, bil-grinta. Mela ħanaddu għall-ewwel sintesi tal-partita biex naraw kif involvew l-affarijiet. Ta' min jinnota li qabel dawn iż-żewġ partiti, speċjalment il-coach tagħhom Pioli, iva, ra kbir u żnobbja lil Roma. U jiena nemmen li fil-ħajja int m'għandek tisdobbja lil ħadd. Xejn, int min int tista' tkun l-ikbar politiku u dak l-ikbar bniedem kien nies. Insa. Insa. Fil-ħajja int m'għandek qatt tieħu lil ħadd for granted. U xejn. U mhux għax ikollok pożizzjoni minn għalik jew qiegħed marma taħjar tara nisdubbien. Insa. Illum tant id-dinja tinqalab switch. Li minn xejn. Mela daw kif ġew il-polza mar-Roma, tiġà bdew jaraw kbir, tiġà għamlu t-tazza tagħhom u dak tikbar żball. Għalfejn. Għalfejn issa ir-Roma ma baqgħux ir-Roma ta' Mourinho, saru ir-Roma ta' De Rossi. U r-Roma ta' De Rossi huma ferm differenti r-Roma ta' Mourinho. Naħseb provi iktar ċali mir-riżultati li qed jinġibu. Ma nistax nagħti mhux hekk. It-tim tagħna tar-Roma kien fiex qiegħed minħabba l-coach. Men bli Madrid tmur tajjar lill-plejers inkompetenti. Bli Madrid li tgħid li daw ma ta' livell medjokri. Met inti daw trid minnhom. Tista' inti tobżoq fil-platt li trid minnu. Mela x'inti Mourinho xi Alla. U qed naraw x'ġara. U perswas li kieku Mourinho baqa' fit-tmexxija, ir-Ruma għadna fil-ikxi 10 post plus fl-Ewropa li konna nilqalgħu li kanka mal-Brighton. Mhux nagħtuhom lezzjoni tal-futbol, konna nilqalgħu. U dik li rridu nifhmu aħna wkoll. L-umiltà fil-ħajja, id-disciplina, il-hard work. U daw insomma l-Milan peress li kienu tiġareb kulna sa ċertu punt mattihom xtort. Jasbu hekk, għax aħna konna spiċċajna ir-ridikolu tas-Serja minħabba li s-Sur Mourinho oġbu jagħmel hekk. Sewa, dew jaraw kbir. U ħaddu għadar kbir fuq ġiex lobiet. U ta' min isemmi li logħba minnhom labnilhom baxra minn nies. 10 għal sija sħiħa. Din l-għażiżi li jagħmlu l-Milan. Li wara 20 minuta għax dissa biħa di l-ironija. Mela daw, kif ħarġu l-asta ta' Pellegrini Mancini sipruħu f'pożizzjoni ta' center forward u għalhekk tajjeb li titla' u tattakka kemm bid-difensuri b'kulħadd, għalhekk tajjeb jispiċċaru waħdu Mancini ta' pinnu ġewwa. Laqas jirħaq jgħaddu ftit oħra minuti pum tnejn b'xejn. Inti tittaddi għall-Ewropa, tiġi qed tinsab vantaġġ ta' b'xejn, issib ruħek żvantaġġ ta' tnejn b'xejn wara 20 minuta. Xi ħaġa ħażina hemm.
Għalkemm De Rossi jagħmel il-parti tiegħu biss xi ħaġa ħażina min-naħa ta' Milan hemm u hemm bil-kbir. Għax kieku l-affarijiet ma ġrawx kif ġraw. Ġifieri tajjeb daw flok jgħodu jiżżufjettaw jagħmlu daqsxejn eżaq minn tal-kwixjenza. Sfortunatament l-uman ma qed nara tiġri korrenti ħafna di fil-ħajja ta' kuljum. Jirrealizza li hemm problema ma flok jittakilja jgħod jara kif ħajwarraba. Problema jekk ma tridx li tiġik ikbar milli kif ħadd il-maħuħa xomma ebda kseb fuqha. Ma tħalliha titfaħa taħt it-tapit biex imbagħad tisplodilek bomba kif x'dalhom daw il-Milan. U ringrazzjaw l-Alla ta' kemm huma u kemm il-Juventus li fadal ftit lobbiet li biex ikunu determinanti għaċ-Champions League u affarijiet għax ngħidlek it-nejbatu kieku. Imma sfortunatament l-arroganza tibqa' tilab. U trid tqis li aħna ir-Roma minna sija bi plejer inqas. Kif qedtilkom, meta qont laqas inkun naf li jien onestament li fir-riżultat li rajt fuq ngħid xejn li Roma konna qed nilagħbu bi plejer inqas. Għax laqqas der. Għax ir-Roma jekk kienu 10 bdew inħassu 12 u l-Milan jekk kienu 11 bdew inħassu 9. Illum ħanejda għax kienet tkun daqsxejn skaramantiku. Li Roma jgħaddu fuq il-Milan kont iktar kelli iktar tama milli li jgħaddu fuq il-Brighton. Illum ħanejda. U għalkemm il-ħabib tiegħi Magri beda instigani waħda wara l-oħra, mettix. Għax imdilem daqsxejn skaramantiku f'dawn l-affarijiet, da kulħadd ikollu l-bilwat tiegħu, sakemm ma tweġġeħ in-nies, ma importax li jkollok ċerti affarijiet tiegħek u ritwali tiegħek. Biss hemm inteħel ir-Roma jgħaddu. Issa, li jmiss, kapitlu ieħor. On paper, Alla, ħanilagħbu maċ-Champions tal-Ġermanja. Tittejt iktar minn hekk? Tittejt iktar minn hekk? Le. Ħanilagħbu maċ-Champions tal-Ġermanja, biss. Qalbi maqtu għalek. B'dan it-tim, b'dan il-manager, nemmen li mhux illum biss, iżda l-qudiem ħajkollna aktar sodisfazzjoni. Minna u nsellmilkom, nirringrazzjakom tal-issegwu il-programmi tagħna u nawguralkom weekend sabiħ ta' futbol. Slim u saħħiet u l-ġurnata tajba. Wara nofsinhar it-tajjeb il-kulħadd lill-Milanisti u qabel nibda nixtieq nifraħ lit-tim tar-Rabat li l-bieraħ salvajna postna fit-tieni diviżjoni fil-play-offs kontra l-imqabba. Roma 2 Milan 1, onestament il-logħba ma segwejtix, però kif rajt il-formazzjoni li beda biha Stefano Pioli, onestament qisni stennejt it-telfa ġejja u m'iniex ħanikkummenta daqshekk fuq il-logħba ġifieri għax mill-ħajja sekret logħba diżastruża, jiġifieri m'hemmx ħafna xi tgħid u nikkumplimenta lir-Roma, però aktar u aktar lil De Rossi. Tgħid li De Rossi x'għandu x'jaqsam. Tara kemm coach kapaċi jkun effettiv. Jista' jkun li l-plejers xebgħu minn Pioli, jista' jkun li Pioli xebgħu ġo Milan, però iva ili ngħidha wasal iż-żmien li Pioli ma jibqax imexxi it-tim ta' Milan. Issa ovvjament qegħdin noqorbu lejn tmiem l-istaġun xi 5 jew 6 partiti u issa qal importanti li nirbħu d-derby. Importanti li nirbħu d-derby għax derby dejjem derby, però xi skopin. Intefqu 120 miljun fis-sajf biex ma ġġibx tazza. L-investiment fil-klabb sar, forsi kien hemm problema tal-inġeris li ma ġietx ittekiljata, però ma nistgħux nagħmlu skużi l-investiment sar. Illum ħanejda lanqas jekk nirbħu d-derby u nirbħu l-partiti kollha li baqgħu nagħlqu t-tieni post sew, però post Stefano Pioli ta' coach ta' Milan spiċċa bħalma tispiċċa kull era. Jien onestament dak kien kollox ma tantx kelli xi ngħid, nifraħ il-ħabib tiegħi Karl Panis u r-Romanisti kollha u l-De Rossi kif qed ninżalu l-kappell
Issa nerġa' nkun magħkom nhar it-tnejn wara d-derbi onestament m'iniex qed nistenna xi riżultat feliċi mis-sitwazzjoni li għaddej it-tim bħalissa. Nittamaw illi jispiċċa l-istaġun u nerġgħu nsibu coach li kapaċi juża l-materjal tajjeb illi hemm. Grazzi u l-weekend it-tajjeb.